Partit Laburista fil-gvern mhux kredibbli fejn jidħol il-qasam tas-saħħa f'Għawdex. Meta bijaw l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex lil Vitals, il-gvern tal-Labor ħallas miljuni ta' euro kull sena, iżda l-għawċin maraw ebda frott. Fil-manifest elettorali Laburista fl-2017 kien imwiet bini ta' sptar ġdid f'Għawdex, deskritt bħala state of the art, sptar ta' 350 sodda, sptar illi f'5 snin baqa' ma wasalx. U issa, Roberta Bela fil-weda numru 733 tal-manifest elettorali oħroġ il-ħaġeb qed jerġa' jwiet li jinbeda sptar ġdid f'Għawdex mingħajr ebda costings, mingħajr ebda idea ta' meta se jitlesta u ebda informazzjoni dwar x'ħajjiġri ta' steward u l-isptar preżenti. L-erba' wara nofsinhar Net News prova jistaqsi lil Bela propju dwar din il-weda. Iżda hu mhux biss ħarab mid-domanda ta' Net News, iżda saħansitra evita l-qbija tal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti l-oħra. Prim Ministru, il-weda 733. Il-weda ma weġibtniex, Prim Ministru. Kif jistgħu jemnuk l-għawċin dwar l-isptarijiet? Ministru. Aġir xejn denju minn Prim Ministru li jrid jerġa' jieħu fidejh it-tmexxija tal-pajjiż għat-tieni leġislatura tiegħu.